Fil-Parlament it-tlieta filgħaxija l-Prim Ministru Roberta Bella sostna li għalxejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tilaba favuri drittijiet ċivili meta imbagħad fuq il-Gazzetta Uffiċjali tagħha il-Mument regolarment jingħad li drittijiet ċivili huma liġijiet kontra n-natura. Il-Prim Ministru kienet jirreferi għal serje ta' artikli msemmija narfu l-aġenti tal-ħażen miktubin mill-opinjonista Joe Camilleri u pubblikati kull nhar ta' Ħadd fil-Mument. Però f'artiklu li ħareġ fis-26 ta' Ottubru li għadda, Camilleri tħalla jikteb li żwieġ bejn persuni tal-istess sess u porkerija u xi ħaġa li l-ebda liġi ma tista' tiġġustifika għax hu kontra n-natura. Sa dan it-tant fit-2 ta' Novembru l-istess Camilleri nfex f'attakk fuq l-aġent President ta' Malta, Dr. Helena Dalli. Skont l-opinjonist nazzjonalist soċjalista Maltija, meta kienet Kummissarju Ewropea għall-Ugwaljanza, kienet fost eżempji prattiċi tal-makakkerija li x-xelluk neoliberali juża biex jasal fejn irid jasal, bingan jew bl-iskuża komda ta' drittijiet. Għaldaqstant poġġija fil-lista ta' aġenti tal-ħażen. Dan kollu għax Dr. Dalli meta kienet Kummissarju Ewropea daħlet linji gwida li jħeġġu lill-istituzzjonijiet Ewropej jużaw lingwaġġ ħabib tal-LGBTIQ+. Għal din ir-raġuni Camilleri sostna li Dalli fisem ideoloġija ta' ħsara trid tifga l-kultura tal-poplu. Il-Prim Ministru fakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni li fid-drittijiet ċivili ma tistax tkun siqlem u siqlawn iżda trid tagħżel waqt li tenna li hu gburi li jmexxi moviment li jiftaħar bil-kredenzjali liberali tiegħu. Opinjonisti li sostnu li huma favuri drittijiet ċivili, bħal pereżempju Andrew Azzopardi, ħassewhom komdi li fl-aħħar jiem jattakkaw qatta bla ħabel filmat fuq il-paġna soċjali ta' Ricky Caruana, imma lanqas lisnu kelma waħda kontra l-fatt li l-Gazzetta Nazzjonalista qed tippubblika artikli simili mimlija odju.